Għal tul ta' snin l-Arkivi Nazzjonali servew ta' vetrina fiżika fejn ġew preservati ħajjet il-Maltin u l-istorja ta' pajjiżna. Permezz tal-proġett Memorja din il-vetrina ser tinfetaħ biex tkun aċċessibbli b'mod diġitali grazzi għas-sit elettroniku memorja.com. L-inawgurazzjoni ta' din il-pjattaforma diġitali stabbilixxiet pass importanti fl-iżvilupp tal-arkivju orali u awdjoviżiv. Il-Kap Eżekuttiv tal-Arkivji Nazzjonali Charles Farrugia spjega kif bħala parti mill-ħidma favur dan is-sit uffiċjali tal-Arkivji Nazzjonali marru għand in-nies ġo darhom sabiex jiġbru tifkiriet tal-passat. Qegħdin nisimgħu l-istejjer tan-nies, qegħdin ukoll niġbru ritratti, filmati, intervisti efimera u da kollu flimkien qegħdin naħżnuh fl-Arkivji Nazzjonali qed isir transkript ta' dawn l-intervisti ħajkun materjal merfuħ għal posterità, però uħud minnu wkoll se jkun għal pubbliku biex ikun gawdut fuq is-sit tal-memorja. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali José Herrera sostna li dan il-proġett ser jieħu lill-Arkivji Nazzjonali lilhinn minn arkivji tradizzjonali. L-Arkivji Nazzjonali marru oltre il-missjoni tradizzjonali tagħhom fis-sens li qed jagħmlu outreach biex jippruvaw jippreservaw il-memorja kollettiva. Sabiex inġabar il-materjal relevanti għal dan il-proġett ġew żviluppati proċeduri u protokolli apposta biex dawn il-memorji jiġu preservati u jibqgħu aċċessibbli għall-itwal żmien possibbli.